wieħed mill-aktar santwarji Marjani magħruf u devot li nsibu fil-Gżejjer Maltin huwa dak magħruf bħala tal-Madonna ta' Pinu. L-istorja tgħidilna kemm l-ewwel knisja żgħira għaddiet minn tibdil u anke wieħed jista' jgħid teħ il-qalb. Iżda wara l-avvenimenti li seħħew fit-tieni nofs tas-seklu 19, din il-knisja żgħira tal-Kampanja u l-inħawi inbidlu. Dan kollu minħabba l-esperjenza li għaddiet minnha Carmini Grima. Illum il-ġurnata naraw il-knisja moderna kbira u sabiħa. Fuq it-suntir tagħha hemm il-mafkar għal Carmini Grima li jfakkarna f'din il-mara kif ukoll fl-esperjenzi li għaddiet minnhom fl-istess inħawi. Carmini Grima twildet fl-1838 fl-Arb. Il-ħajja tagħha kienet waħda normali għal dak iż-żmien, jiġifieri tajn lill-familja tagħha fil-ħidma tal-għelieqi. Kienet toqgħod fit-tarf tar-raħal tal-Arb, eżattament intu dieħel ir-raħal. Kienet tgħaddi ta' kuljum minn quddiem il-knisja żgħira iddedikata lill-Madonna magħrufa bħala ta' Pinu biex tmur tajn fl-għelieqi. Ta' kull darba li kienet tgħaddi minn qudiemha kienet tieqaf u tgħid talba. L-istorja tgħid li darba minnhom waqt li kienet qed tirritorna lura lejn ir-razzett, semet leħen isejħilha u jgħidilha ejja, ejja, ejja. Naturalment Carmini għadet taħsibha jekk kienx semet sew. Iżda meta der li kienet se tibqa' sejra lejn dara, il-vuċi reġgħet instemet u qaltilha ejja, ejja llum, għax se tgħaddi sena qabel ma int se tkun tista' tiġi u żżur dan il-post. Dik kellha tkun l-ewwel darba li Carmini Grima semet dan il-leħen, leħen li jingħad li kien tal-Madonna. Għalkemm Carmini ma tkellmitx dwar dak li kienet għadha kemm għaddiet minnu, aktar tard fetħet qalba ma' ċertu Franġisk Portelli u dan qalilha li anke hu kien sema vuċi tajjatlu u titolbu biex jitlob. Malajr inxterdet il-kelma u l-knisja żgħira tal-Madonna ta' Pinu saret destinazzjoni ferm importanti għad-devozzjoni u l-pellegrinaġġi. Il-mafkar li twaqqaf fuq it-suntir tal-Knisja l-Moderna juri lil Carmini Grima bħala bidwija. Hija murija ħafja kif il-biċċa l-kbira tal-bdiewa kienu jkunu fis-seklu 19. Barra minn hekk juri wkoll il-faqar ta' din il-mara. Marasa għandha maktur u qiegħda żżomm bħal offa f'idejha. Bħala skrizzjoni mal-bażi tal-istess mafkar hemm miktub li Carmini Grima kienet semet leħen il-Madonna jsejħilha għat-talb. Il-leħen kien instema' ġej mill-kwadru devozzjonali li nsibu fl-istess knisja sal-ġurnata tal-lum. Hemm imniżżel ukoll id-data tal-ġimgħa 22 ta' Ġunju 1883. Meta semet għall-ewwel darba leħen il-Madonna. Dan il-mafkar sar mill-iskultur Awċi Alfred Camilleri Cauchy fis-sena 1970. L-iskultur irnexxielu juri lil Carmini Grima kif wieħed jista' jimmaġina li kienet tkun fi żmienha, inkeffa fil-ħwejjeġ ta' kuljum u tax-xogħol, kif ukoll bil-maktur f'rasha minħabba drawwa li wieħed kien jagħti rasu. Il-post fejn jinsab il-mafkar huwa maħsub li kien il-post fejn Carmini Grima kienet waqfet hekk kif semet leħen il-Madonna.